Minkejja li s-Sagħtar ilu jxettel f'pajjiżna għal żmien twil ħafna, il-fwieħa tiegħu tibqa' friska u sena wara l-oħra timla x-xahri brieħa mill-isbaħ. Hekk ukoll ir-rivista li ġġib l-istess isem, minkejja storja li tmur lura żmien twil ħafna, it-tifkira tagħha tibqa' friska. Bħal rivisti oħra ngħidu aħna tagħna tfal jew xedasel, is-Sagħtar saret sinonima mal-edukazzjoni primarja u sekondarja ta' ġenerazzjonijiet sħaħ ta' Maltin. Din ir-rivista ta' fil-bidu tagħha lil moviment Awmin letterarju, moviment favur Ilsienna li ħareġ l-ewwel edizzjoni tas-Sagħtar fl-1971. Dik il-ħabta, il-bord editorjali kien magħmul minn Mario Azzopardi, Franz Sammut, Joe Friġġieri u Oliver Friġġieri. Illum il-koll kittiba stabbiliti. Tajjeb ngħidu li Oliver Friġġieri baqa' jagħti semu fil-bord editorjali sal-aħħar edizzjoni, jiġifieri dik tal-2015. Mill-1976, ir-rivista għaddiet f'idejn l-MUT, jiġifieri l-Malta Union of Teachers, u għall-ewwel darba fl-istorja tagħha bdiet tiġi stampata bil-kulur. Is-Sagħtar kienet tiġi pubblikata kull sena bejn Ottubru u Mejju u titqassam lill-iskejjel kemm primarji kif ukoll sekondarji tal-Istat, Knisja u Indipendenti. Ġieli kienet toħroġ ukoll xi edizzjoni speċjali, ngħidu aħna fl-okkażjoni ta' żjara tal-Papa Ġwanni Pawlu II f'pajjiżna. Is-Sagħtar tibqa' magħrufa għad-diversità ta' sezzjonijiet li kien ikun fiha, minn rumanzi sħaħ sa ċajt, poeżiji, strixxikli tal-comics u noti għall-eżamijiet, sal-famuż poster tan-nofs li bosta studenti kienu jistennewh bil-ħerqa minn xahar għal ieħor. Mhux ta' bxejn li s-Sagħtar spiss kienet tintuża bħala riżorsa fil-lezzjonijiet tal-Malti u fil-libreriji tal-iskejjel. Jgħidu li kull ħaġa tajba trid tiġi fit-tmiema, imma dan ma jidirx li se jkun il-każ għas-Sagħtar, jew tal-inqas mhux għalissa. Għax minkejja li fl-2015 ħarġet l-aħħar edizzjoni wara 353, l-MUT qed taħdem fuq pjan sabiex tkompli toħroġ din ir-rivista. Infatti, twaqfet il-Fondazzjoni Sagħtar bilan li fil-futur qrib din ir-rivista tkompli toffri materjal ġdid, edukattiv u fuq kollox divertenti lill-istudenti tagħna. Sa dan it-tant, nistgħu nsegwu l-aħħar aġġornamenti dwar din ir-rivista minn fuq il-paġna ta' Facebook jew ingawdu l-edizzjonijiet kollha li ħarġu s'issa mill-web portal www.sagħtar.org.mt. Fuq dan is-sit nistgħu saħansitra naraw l-ewwel edizzjoni ta' dan il-magażin għal qalb bosta Maltin. Żjara lil dan il-portal donna mixja maġika lura fi żmien, fejn nistgħu nosservaw il-ġrajiet ta' pajjiżna mill-lenti ta' tfulija. Bħalma qalet Elaine Germani, il-President tal-Fondazzjoni Sagħtar, din ir-rivista tassew hi kważi kważi patrimonju kulturali Malti. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.